L-istess gvern li daħħalna f'din is-sitwazzjoni ma jistax iwassalna għas-soluzzjoni għaliex huwa parti mill-problema. Li l-kwistjoni li għandna qudiemna hija issue ta' kredibilità. U din il-kredibilità ma jistax jagħtiha l-gvern, l-istess gvern li jiddefenda lil politiċi korrotti. Ma jistax jagħtiha l-gvern, l-istess gvern illi vvota għal darba 2, 3, 4 u iktar f'mozzjonijiet fil-Parlament li resqet l-Oppożizzjoni f'dawn is-snin u dejjem jiddefendi lill-istess persuni li aħna dejjem edna li qegħdin jagħmlu ħsara lil pajjiżna. U allura llum fejn huwa ċar li dan huwa gvern li qed ikisser liż-żgħir imma taħalli lill-kbir, qed taħalli lil min għamel il-ħsara jiġri barra, allura hemmhekk tilef il-kredibilità u aħna ma nistax nafdawh illi waħdu jista' jsib is-soluzzjoni. Kienet din id-dikjarazzjoni ċara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat fil-programm Dritt tal-Punt fuq Net Television. Bernard Grech kienet iwieġeb għal mistoqsijiet dwar id-deċiżjoni tal-Financial Action Task Force li tpoġġi lil pajjiżna fil-Grey List. Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi bidla fil-mod kif qed imexxi l-Gvern għaliex Robert Abela u l-Partit Laburista mhux qed jgħidu l-verità. Il-Gvern tal-Labor qiegħed jigdeb lill-poplu. U allura dan huwa issa trejt ta' dan il-gvern. Il-gvern li jaħbi, il-gvern li jigdeb, il-gvern li biddel il-verità. U allura ma nistax jien fuq xi ħaġa daqshekk serja, fuq xi ħaġa daqshekk delikata nafda lill-Prim Ministru illi qiegħed jew se jgħidilna l-verità. U allura jiena fil-Parlament irrid illi huwa jippreżenta propju id-dokumentazzjoni kollha kif ukoll il-korrispondenza kollha illi kellu mal-FATF. Meta kienet iwieġeb dwar laqgħa pożittiva li kellu mal-imsieħba soċjali, Bernard Grech spjega li hemm fiduċja kbira f'dak li qed tipproponi l-Oppożizzjoni fejn saħansitra saret talba biex dawn il-laqgħat isiru aktar ta' spiss u stqar li l-MCESD għandhom fiduċja li l-Partit Nazzjonalista jista' jkun parti mis-soluzzjoni. Għandhom il-fiduċja illi il-Partit Nazzjonalista jista' jkun parti mis-soluzzjoni kif aħna konvinti li nistgħu nagħtu kredibilità lil proċess u nistgħu nagħtu kredibilità lil pajjiżna. L-iktar ħaġa li bħalissa għandna bżonn biex noħorġu minn din is-sħaba griża. Tul din l-intervista, Bernard Grech reġa' stieden lill-Prim Ministru biex flimkien mal-esperti u l-Oppożizzjoni ipoġġu madwar mejda u jiddiskutu triq il quddiem ta' kif pajjiżna jista' joħroġ mill-lista l-griża. Dan fl-istess waqt li Robert Abela għadu s'issa jaħrab milli jiddiskuti jew jikkonsulta. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista kien proattiv bil-proposta ta' Task Force Nazzjonali u jekk il-Gvern jibqa' ma jaċċettax, il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ieħor biex jaħdem biex Malta ma tibqax fil-Grey List. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li fost l-oħrajn saret proposta li jkun hemm kumitat parlamentari apposta biex jiddiskuti l-effetti tad-deċiżjoni tal-FATF u kif se noħorġu mill-lista l-griża. Dan biex jekk il-Gvern iwebbes rasu li ma jikkonsultax, il-korpi kostitwiti kollhom fejn isemmaw leħinhom għaliex din hija xi ħaġa serja li trid tissolva malajr kemm jista' jkun, però mhux biss irridu naħdmu biex qatt ma nerġgħu nkunu fil-Grey List. Intant tul din l-intervista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jispjega l-proposti konkreti u kontinwi li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista fosthom dwar l-IVF. Bil-Gvern jispiċċa jikkopja dawn il-proposti u semma wkoll kif il-ħidma biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jissaħħaħ u jkun gvern alternattiv għada għaddejja u se tibqa' għaddejja bla waqfien.